Il-Ministeru għall-Edukazzjoni, Riċerka u l-Innovazzjoni e ftehim ma l-Università ta' Malta biex issir riċerka li għandha twassal għal rapport dwar innovazzjoni li tista' tiġi implementata fis-settur tal-manifattura. Permezz ta' dan il-ftehim il-Ministeru tal-Edukazzjoni qed jiffinanzja proġett ta' riċerka li se tagħmel l-Università biex ikunu identifikati sfidi u opportunitajiet marbuta mal-investiment ta' kumpaniji fil-qasam tal-manifattura f'innovazzjoni. Il-proġett se fuq kumpaniji involuti fl-inġinerija f'Malta in u fil-Polonja. L-annuwa li jinħol u metodi innovativi f-sistemi tal-inġinerija li kapitalizzaw aħjar l-integrazzjoni ta' rizorsi umani u sistemi tal-inġinerija fl-istess li joħroġ bi proċessi effettivi f'dan is-settur. F'dan il-proġett se jkunu voluti studenti li qed biex jiksbu baċellerat tal-kummerċ. Ir-retturi tal-Università l-Professur Alfred Vella għal li proġetti bħal dawn iħajru riċerkaturi fl-Università jitħlu fuq ta' studji li għandhom potenzjal jagħmlu differenza U fil Huma utli il għaliex jgħinu u ħajru l-riċerkaturi tagħna jitħlu fuq sma ta' studju li għandhom potenzjal li jagħmlu differenza u jtejbu wkoll eventwalment il-kwalità tal-ħajja tan-nies la darba ikunem is-suċċess fil-findings tagħhom. L-firmar ta' l-ftejm kien presedut mill ministru għall-edukazzjoni Clifton Grima u segretarju parlamentari għal Riċerka u l-innovazzjoni Kita Tsoppar Ditanti. it snejn faħru l-inizjattiva un-notaw li roqsma ta' riċerka u l-innovazzjoni u ma piuttost ġodda u għallura dajem ikunem bżon ta' aktar arfin. Dan għaliex ir-riċerka twassal għal riżultati li jamlu differenza fil-ħajja tan-nis.